Insemmilkom natikom merħba l-program news.mtu. Ma nistawx ma niddedikawx parti tajba mill-program tal-lum dwar l-iskandlu tal-palazz ta' Beppe. Din nitkellmu dwar palazz fil-Gargur. Dan huwa skandlu mimli intriċċi. Skandlu li dwaru qegħdin noħorġu dettalji. Skandlu li jikxef ukoll ħafna ironija. Naraw x'ġara sa issa. Triq il-Madonna ta' Żellieqa il-Gargur, wiet u veduta mill-isbaħ u palazz mill-ikbar. Dawn flimkien ma' deċiżjonijiet tal-Mistħija jagħmlu l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe. Il-Palazz tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Beppe Fenech Adami. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li jiddikjara li għandu mal-miljun euro fi flus kontanti u seba' proprjetajiet. Iżda li sallum għadu ma laqax li sfida li joqgħod għal tax audit. Ħanara għalek xi kondu. Hija l-Mhuwiex kondu. Jiena l-unika deputat. L-unika deputat li fl-istorja tal-pajjiż li kont lest nagħmel tax audit fuq kollox. Beppe Fenech Adami għandu pratikament ħadem ta' avukat mhux xi legal firm kbira tiegħu nnifsu. Għandu substantial amounts of cash, għandu substantial ċertu proprjetajiet u ma jridx jagħmel. L-isfida baqgħet ma ntlaqatx minkejja li għal aktar minn darba sigurana li ġidu għamlu biex xogħol. Ġanis, din hija risposta. Ma tistax tiżgurani li biex xogħol li għamilt bħala avukat u l-mara tiegħek bħala notar. Għandi kif weġibtek. Tajt li iva. Jiena għandi kif weġibtek li jiena fil-professjoni tiegħi li tistreċċja u da għamilt tagħha kelli ntrojtu li niddikjara fil-dikjarazzjoni tal-assi. Ma twieġibniex iva jew le. Illi nagħmlu. Tista' tiżgurani iva jew le. Mela risposta hija iva. Iva, alright, issa kemm hija kredibbli, ġifieri kemm hija kredibbli li rnexxilek iddawwar miljun euro b'xogħol ta' avukat. Asli kifu kont top notch lawyer u biex jismu bil. Ma verità, kemm ikredibbli? Kemm ikredibbli? Na, jiena qed ngħid, jiena għamilt id-dikjarazzjoni tiegħi jekk nix top notch lawyer jew le ma tgħidux jiena. Ma kemm ikredibbli? Ma tistax tgħidu, jiena qed ngħidlek, jiena ngħidlek, jiena żgur li jiena żgur illi m'għandi xejn moħbi, għandi kollox iddikjarat. Immorru lura l-1988. Ma li tela gvern nazzjonalista u l-bidu ta' snin design. Kienet bdiet tinbena dar li l-lumi ta' Fenech Adami. Dan minflok żewġ tikma mar li kien hemm. Iżda tarif uffiċjali juri li l-ewwel permess fuq il-post kien fl-1994. Il-permess kien biex jibni mill-ġdid żewġ tikma mar rurali. Dan fuq art barra miż-żoni ta' żvilupp u deżert. Erba' snin wara talab biex jestendi u jibni pool. F'kull wieħed minn dawn il-permessi dejjem indika li ma kienx hemm permessi qabel l-1994, anke jekk id-dar kien diġà bnija. Il-permess għall-pool ħadu fl-1999 wara li reġa' tela gvern nazzjonalista, anke jekk il-pool ukoll kien bnija qabel. Mhux biss bena pool ikbar minn dak li għandu permess għalih, iżda bena pool dek ta' 700 metru kwadru, tliet kwarti ta' tomna. Dan meta skont il-policy tal-ODZ din ma tistax tkun ikbar minn 100 metru kwadru. Imbagħad kien fl-2006 li ttieħdet l-ewwel minn żewġ deċiżjonijiet kruċjali biex il-proprjetà ta' Beppe Fenech Adami splodiet fil-valur. Minkejja dawn l-illegalitajiet fil-palazz ta' Beppe Fenech Adami, il-gvern ta' Lorenz Gonzi bl-involviment dirett tal-Ministru George Pulicino daħlu f'żona ta' żvilupp. Mid-dokumenti li għandu f'idejh One News jispikka l-mod kif l-art ta' Beppe Fenech Adami spiċċati ddaħlet fil-konfini ta' żvilupp. Konfini li bħala regola wieħed jarhom jinqataw b'linja dritta u b'ċertu uniformità, bl-eċezzjoni ħafna drabi tkun xi feles proprjetà bejn artijiet diġà mibnija. Iżda kif tur il-pjanta, fil-każ ta' Beppe Fenech Adami, il-linja ddur mal-proprjetà tiegħu tnejn biswit. Biex hekk dak li fil-każ ta' Beppe Fenech Adami kellu valur ta' eluf ta' euro ġi jiswa il-miljuni. Fl-istess ħin id-dekerja, il-pool u l-ġnien privat ta' wara baqgħu fuq ODZ. Meta art ODZ issir waħda ta' żvilupp, il-valur jisplodi. Però jidher li dan ma kienx biżejjed għal Beppe Fenech Adami. Kien hemm iż deċiżjoni oħra skandaluża li biha l-Viċi Kap Nazzjonalista Marta Jeb Ferm. Biex il-proprjetà kompli tikber għad-daqs tal-lum.
Fl-2007 l-MEPA applikat istess biex il-palazz ta' Beppe Fenekadami jirdoppja fil-kobor. Dan bżieda ta' 3 solari u semi-basement, applikat ukoll fuq xi proprjetajiet oħra. Il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi fitra datata 8 ta' Ottubru 2008 ċaħat it-talbit tal-MEPA għax qalli dawn imorru kontra deċiżjoni tal-Gvern. Però mhux hekk għamel għal Beppe Fenekadami. It-talba fuq il-palazz tiegħu kienet l-unika waħda aċċettata. Fit-13 ta' Ottubru 2008, Lorenz Gonzi kiteb uffiċjalment biex jikkonferma din id-deċiżjoni. Tant kien ċert li din l-approvazzjoni se tasal li 8 xhur qabel Beppe Fenekadami kien diġà applika biex jagħmel ix-xogħol. Imbagħad ġimgħtejn wara, l-ittra ta' Gonzi l-MEPA tat il-permess saħari. Huwa każ illi jdur madwar abbuż sfaċċat ta' poter. Huwa każ illi jinvolvi l-favoritizmi illi kienu jsiru fi żminijiet tal-amministrazzjoni nazzjonalisti, huwa każ ukoll illi jikxef il-qerq u l-ipokrizija ta' Beppe Fenekadami, illi ftit ta' xhur ilu kien jagħti protesta minħabba żvilupp għal proġett nazzjonali fl-ODZ u llum sirna nafu illi u kellu proġett personali fl-ODZ ukoll li għalih ma protestax. Dan kollu wassal biex illum Beppe Fenekadami għandu palazz li meta staqsejn kemm jiswa wieġebek. Għandi domanda oħra, inti kemm tistma li tiswa d-dar tiegħek? Grazzi ħafna, għamilt risposti kollha. Għandi. Mela ma għamilx risposti kollha. Li tiqbaddejja bil-mustoqsijiet kull sekonda. Inti kemm tistma li tiswa d-dar tiegħek, Dr. Fenekadami? Mela, skont aġenti tal-proprjetà huwa stmat li jiswa 5 miljon euro. Għalkemm hemm min isostni li dan huwa konservattiv. U xinu dan huwa skandlu li qajjem qatt ta' mistoqsijiet li jimmeritaw tweġiba. Dawn huma kombinazzjonijiet li kważi kważi hemm barra ħadd huwa ħajem minnhom. Il-fatt li inti jkollok żona li tidħol f'development scheme fejn inserta jkun hemm id-dar ta' Beppe Fenekadami u mbagħad ftit wara jkun hemm mitra tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi fejn jiċħadd talba biex ħadd ieħor jingħati iktar solari, però id-dar ta' Beppe Fenekadami tiġi aċċettata waħedha u b'kombinazzjoni ġimgħtejn wara joħroġ il-permess fuq id-dar ta' Beppe Fenekadami fejn ukoll b'kombinazzjoni 8 xhur qabel l-istess Beppe kien donnu antiċipa x'ħajagħmel Lorenz Gonzi, allura hawnhekk wieħed ma jistax jgħid li dawn huma kombinazzjonijiet. Għalhekk naħseb iktar wieħed jista' jsejħhom huwa abbuż ta' poter u turi biċ-ċar li fi żminijiet ta' gvernijiet nazzjonalisti kienu verament jibbenefikaw minnu tal-qalba. Sembidlu suġġett u se nintaqgħu issa ma' atleta. Atleta b'isem ta' Lisa Bezzina li benefikat minn skema partikolari skema 2020 li nieda l-gvern 3 snin ilu. Iżda din l-iskema se nsemmuha l-aktar għax ġabet differenza kbira kemm għal Lisa kif ukoll għall-familta. Niskoplu. Ħajti. Per-reżempju, s-sena l-oħra, għasirt insemmi ċarrat il-hamstring, jaqbadni l-biki, għamil 3 xhur bil-krozzi, batejt ħafna. Ħajti u. Lisa Bezzina ila 23 sena titħarreġ bħala atleta fil-long distance, snin li tulhom kisbet bosta suċċessi fosthom fil-kampjonati. Suċċess li ma ġiex b'kombinazzjoni kien riżultat ta' snin ta' sagrifiċċji. Mela qabel kont nqum kuljum fl-erba' ta' filgħodu u hemm forsi ndaħħal ran żgħira mhux se tkun twila ta' satej żgur ta' qabel ix-xogħol u mbagħad imur nagħmel it-tmien sigħat tiegħin u ġieli għax jiena qabel kont nitrenja l-iktar flaxijiet wara t-tmien sigħat tax-xogħol nibqa' sejra training. Pereżempju hawnhekk aħna jkollna training ma' coach minn 6:30 u nasal id-dar fid-disa ta' flaxija. It-tfal ma kontx narhom. Kienet titkisser tant li kienu bosta drabi li kienet tħossha bl-ħajja. Id-determinazzjoni tagħha ma qetetx. Sabet l-appoġġ minn qraba u żewġa li għenuha tilħaq il-miri tagħha. Però mhux biss, kellha xorti li ssib l-għajnuna ta' min jimpjega. Għajnuna li saħħet meta iktar tard sabet l-appoġġ tal-Gvern meta benefikat minn inċentiv li tnieda 3 snin ilu. L-iskema 2020, magħrufa issa bħala l-iskema Flexi Training. Din tippermetti bilanċ aħjar bejn ix-xogħol full-time u t-taħriġ fl-sports.
skema li minna tibbenefikaw 27 atleta. Hawnhekk il-post fejn taħdem Lisa Bezzina. Qabel ma kien hemm l-iskema 2020, Lisa kienet tiddependi mill-appoġġ tal-impjegati sħabha u ta' min jimpjega, illi fehmu l-imħabba ta' Lisa lejn l-isport. Kienet għadha tibda fix-xogħol il-ġdid tagħha meta jum minnhom. Lisa Bezzina marret quddiem id-direttur maniġerjali Ian Restall. Bidmuħ fajnija, spiegat li ma setetx taħdem overtime is-sibtijiet u dan wara direttiva li ħarġet il-kumpanija. U Lisa telħat hawnhekk quddiemi u qalt li ma nistax attilha ħiema. Il-liġi għal kulħadd, kulħadd irid jidħol, kulħadd għandu xi ħaġa, x'min ikollu d-dwiefer minn hairdresser. Għalt li ma jiena, għalt li jiena għandi championships tal-atletika. Kombinazzjoni fuq il-gazzetta kien hemm l-ittra tagħha li kienet għadha kif rebħet xi weekend qabel. Restall fehm is-sitwazzjoni u sab soluzzjoni għal Lisa. U dak il-ħin għattilha ngħidlek Lisa hi. Jekk inti għandek il-championships tal-atletika, hemm bżonn li tmur tajjeb, mela min issa sa-championship. Aħdem nofsinhar u mur trejnja. Mur strieħ u mur trejna. Għalix long distance, ġifir mux li t-trejna, t-t-strieħ. Allora, dak il-ħin qlibna minn overtime is-sibt għal nofsinhar biex tkun tisa' trejna. Dan għena biex qabel l-iskema jkollha xi ftit ta' flessibilità fir-rutina tagħha sakemm ibbenefikat mill-iskema 2020 li ġabet bidla enormi f'ħajjet Lisa. L-iskema taħdem hekk. L-atleta jrid jaħdem 20 sija ta' xogħol permanenti tiegħu fil-waqt li l-20 sija l-oħra jista' jagħmilhom taħriġ fl-istess waqt li l-gvern ikun qed iħallas għal dan il-ħin. L-iskema 2020 tfisser ħafna lija tgħinek issib bilanċ ta' training biex tgawdi iktar it-tfal u jkollok iktar ċans id-dar u plassek ix-xogħol ukoll. Minar di l-iskema jina ma nistax nitrenja darbtej kuljum bħal muret namel issa. Jien nitrenja total ta' 4 sijat kuljum, il-ġisem mhux magna, ma tistax tmur taħdem 4 sijat inti u tagħmel dawl-hours kollha on training. U b'di l-iskema jiena nirringrazzja l-Gvern Malti li ħariġaw 3 snin ilu issib bilanċ iktar biex tgħix aħjar. Jekk l-iskema 2020 tfisser ħafna Lisa, xejn inqas għar-raġel tagħha li nnota l-bidla li ġabet l-iskema għal familja Bezzina. Qiegħda issib bilanċ tajjeb ħafna, ħabba tfal, ħabba xogħol u ħabba d-dar. Jiena nagħmel ħilti kollha biex ngħinha u biex nissapportja. Ġifieri anke li qiegħed jgħinu fil-verità l-iskema 2020 għax jiena qiegħed iktar free, nista' nagħmel iktar ikolli iktar ħin għalija wkoll. U nitrejnja magħha jien, ngħinha fi training ukoll, nissapportja u xulxin bit-tfal kollox. Huwa importanti li l-ħaddiema jaħdmu f'ambjent li jkunu kuntenti fih. Sostna d-direttur maniġerjali Ian Restall, fil-waqt li nnota l-bidla fil-kwalità ta' ħajjet Lisa, Restall jemmen l-iskema ta' dan it-tip ita' benefiċċju wkoll għal min iħaddem. Jien naħseb li hija skema tajba. Ifhimni tajba għal min qed jimpjega n-nies li huma sportivi. Jiġifieri anke jiena li qiegħed parti minnha naħseb kif ikun seba diffiċli li jiġi persuna jgħidli jiena sportiv ħanidħol fl-iskema impjegani. Imma once li huma impjegati miegħi jinsiba faċli. Il-ħin iddedikata t-taħriġ żdied. Il-miri tagħha qed jintlaħqu saħan 6 tiebu. Lisa Bezzina tħares il-qoddim biex tirrappreżenta lil pajjiżna f'kompetizzjonijiet importanti. U fil-fatt kemm in-nitrenja darbtej kuljum jien qed nagħmel il-PBs ta' ħajti, jiġifieri llum il-ġurnata ksirt ħafna PBs. Anke rbaħt ir-Road Running League ta' Malta. U suppost issa qed nitrenja biex nħusem fis-sajf li ġej Small Nations Championships li ħajsiru Malta wkoll. U s-sena d-dieħla diġa qedna quddiem għajnejja Small Nations għal San Marino.
Grazzi tal-li dejjem is-seguna nħeġġiġkom tagħmlu xejr tal-programmi tagħna li tistgħu issibuhom fuq iċ-ċanel tagħna fuq YouTube. Għandna wkoll paġna Facebook kontinwament aġġornata. Il-kumplament tas-sera tat-tajba.